Ir-residenti Beltin se jkunu qed jieħdu azzjonijiet legali dwar id-daqq tal-mużika sassijad bikrin ta' filgħodu jekk il-gvern mhux se jwaqqa l-avviż legali li kien daħħal fis-seħħ sena ilu. Dan hekk kif huma qed iqisu dan l-avviż legali bħala ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Fi protesta ġudizzjarju, numru ta' residenti insistew illi l-belt kapitali ta' pajjiżna inbidlet minn post li huwa wirt dinji għal ċentru tad-divertiment, xi ħaġa li ilha xhur taffettwa sew lir-residenti, lit-turisti u n-negozji infushom. Dawn ir-residenti ppreżentaw protest ġudizzjarju li ġie mressaq kontra l-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri u s-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit fost oħrajn. Ir-residenti wissew li se jibdew jieħdu l-azzjonijiet meħtieġa kif l-avviż legali li ddaħħal mill-Gvern ta' Roberta Bela wassal biex ta' kull lejl ir-residenti jkollhom joqogħdu jisimgħu mużika għolja, għajjat tan-nies u anke kant bir-residenti mhux qed jirnexxielhom ikollhom il-misrieħ dovut. Kien fid-dawl ta' dan li r-residenti qed iżommu lill-Ministru Silvio Xkembri u lis-Sindku responsabbli għal dak kollu li għaddejjin minnhom. Meta sena ilu ntalbu jagħtu l-pożizzjoni tagħhom dwar dan l-avviż legali, ħadd mid-deputati tal-Partit Laburista tal-ewwel Distrett ma kien wieġeb. Minflok kienet ingħatat risposta komuni mill-Partit Laburista illi tgħid li d-deputati tal-Labor jaqblu ma' dan l-avviż legali li jestenda d-daqq tal-mużika sassija ta' filgħodu. Kontrast, il-Partit Nazzjonalista kien tkellem b'saħħa kontra l-mod kif saru l-affarijiet, filwaqt li l-Kunsillieri Nazzjonalisti fil-Belt Valletta wkoll kienu front wieħed favur ir-residenti.